Nhar is-Sibt li ġej, il-poplu Malti Wawċi għandu jivvota lil Partit Laburista għaliex qed joffri futur isbaħ imsejjes fuq 1000 proposta u track record li jagħtih kredibilità li jwettaq. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fl-aħħar dibattitu politiku mal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qabel jum il-votazzjoni is-Sibt li ġej. Tul dan id-dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali, il-Prim Ministru reġa' wera li huwa mexxej b'viżjoni għall-futur bi kredibilità li jwettaq dak li wiegħed anki fl-aktar żminijiet diffiċli għall-pajjiż. Min-naħa l-oħra Bernard Grech reġa' ħela opportunità oħra biex juri l-pjan tiegħu għall-ġejjieni u għamel dibattitu mimli attakki personali fil-konfront tal-Prim Ministru b'dikjarazzjonijiet li juru li jrid jieħu lil Malta fil-passat. Għadna kif smajna kap ta' oppożizzjoni illi kompla fuq fej beda 5 ġimgħat ilu li flok iffoka l-enerġija tiegħu fuq il-proposti dwar kif se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies flok iffoka fuq in-nies reġa' moħħu f'Robert Abela. Ejja ħalli niffukaw fuq il-futur tan-nies għaliex nhar is-Sibt li ġej in-nies iridu jiddeċiedu dwar il-futur tagħhom, tat-tfal tagħhom u tal-pajjiż. Kompetenza u kredibilità. Dak illi l-gvern immexxi minni offra lil pajjiż f'dawn l-aħħar sentejn li ma kienu faċli xejn, pandemija bi kriżi ta' saħħa imma wkoll ekonomika u soċjali. Meta tkellem dwar is-settur tas-saħħa li għandu diversi ċertifikati pożittivi anki minn organizzazzjonijiet internazzjonali bħal Għaqda Dinjija tas-Saħħa u l-Kummissjoni Elettorali, il-Prim Ministru spjega l-viżjoni tiegħu biex is-servizzi f'dan is-settur ikomplu jitwessaw u jissaħħu. Ir-riformi li beħsibna nkomplu nagħmlu dejjem jiċċentraw mal-istess prinċipju, il-kredibilità. Jekk aħniex qed nitkellmu fuq il-kura preventiva, focus ewlieni tal-gvern immexxi minni jekk ningħata l-fiduċja ħankunu qegħdin innaqsu l-età tal-screening għall-kanser tas-sider għal 45 sena, se nkunu qegħdin ukoll nwessaw it-testing għall-kanser tal-prostata u tal-pulmun, imbagħad riforma kbira, tisħiħ anzi kbir li narawha fil-qasam tas-saħħa mentali. Robert Abela kompla jispjega l-viżjoni tiegħu għal futur isbaħ għal dan il-pajjiż b'miżuri li jaħsbu f'kulħadd f'kull faxxa tas-soċjetà. Semma fost oħrajn il-pensjonanti li se jiżdiedu bi 15 euro oħra fil-ġimgħa flimkien mal-mekkaniżmu sħiħ tal-kola. Hawnhekk Bernard Grech inmistieden isemmi b'kemm se jiżdiedu l-pensjonanti. Iżda għal darb'oħra reġa' naqas milli jagħmel dan. Mal-oppożizzjoni il-pensjonanti ma jafux fejn qegħdin u nistiednek sur kap tal-oppożizzjoni. Tgħid lill-pensjonanti forsi issa għall-ewwel darba għax fil-manifest jew fil-manifesti tagħkom m'hemm xejn. Kemm se tkun qed iżżid il-pensjonijiet għax fil-manifest tagħkom lanqas il-mekkaniżmu tal-kola sħiħ ma intom se tagħtuhom il-pensjonanti tagħna. Dr. Abela tem dan id-dibattitu bl-istess mod kif bdieħ billi kompla jispjega l-viżjoni tal-Partit Laburista biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Biex dan kollu jkun possibbli, biex da kollu li tħaddi dwaru ma jibqax 1000 proposta u jsir 1000 kisba għal pajjiżna nhar is-Sibt trid tmur tivvota għal din l-1000 proposta. Nifhem li għatem min huwa ndeċiż dwar se jagħmel nhar is-Sibt. Nhar is-Sibt id-deċiżjoni se tittieħed u għalhekk nemmen illi għandek tkun inti li tiddeċiedi dwarek, dwar il-futur ta' tfal tiegħek, dwar il-futur tal-familja tiegħek u dwar il-futur ta' pajjiżek. Fuq kollox, il-pjan tagħna huwa wieħed ċar, magħna tafu fejn qegħdin. Qed nippreżentawh biex ikollna Malta isbaħ, opportunitajiet aħjar għal kulħadd u Malta bi kwalità ta' ħajja aħjar. Il-futur fidejk.